B'investiment ta' madwar 60,000 euro ġie inawgurat trakter ġdid li se jibda jintuża l-manutenzjoni ta' kuljum fil-korsa ta' żwiemel ta' Xħajma Għawdex li titmexxa mid-Direttorat tas-Servizzi f'Għawdex. Dan l-investiment kien inawgurat mill-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri. Il-Ministru stqar li t-trakter li kienet jintuża f'din il-korsa biex jitwitta r-ramel speċjalment qabel kull triġrija kien qdiem ħafna u bekk inħassir bżonn li jinxtara trakter ġdid li jista' jindirizza l-bżonnijiet tal-lum fosthom il-kumdità, l-aspettattivi ekonomiċi u s-saħħa tal-operatur. Inħarsu l-qoddim propju għal aktar investiment f'din il-korsa u fil-faċilitajiet tal-madwar sabiex ikollna faċilitajiet aħjar għal dawk kollha li għandhom għal qalbhom id-delizzju ta' tiġrijiet ta' żwiemel, mod speċjali wkoll l-istess żwiemel. Il-Ministru żied jgħid li dan l-investiment se jkun jista' jitgawda mhux biss mid-dilettanti ta' żwiemel iżda wkoll mill-pubbliku sportiv Għawdxin.